Fit-tmiem il-ġimgħa s-Soċjetà Mużikali Santa Katarina taż-Żurrieq qed ittella wirja artistika bl-isem ta' Wirt Missirietna fl-okkażjoni tal-25 sena mit-twaqif tas-Sottokumitatu Armar. F'din il-wirja qed jiġi espost armar illi huwa antik li jmur lura għas-sena 1900. Dan l-ilbies inħareġ propju fl-okkażjoni ta' din iċ-ċelebrazzjoni. Dawk dilettanti tal-armar artistiku għandhom l-opportunità li jżuru din il-wirja anke għall-okkażjoni ta' Jum iż-Żurrieq. Iċ-chairperson tas-Sottokumitat Armar Clayton Zara tkellem ma' One News u qalilna li Wirt Missirietna se tibqa' miftuħa għal pubbliku sal-ħadd sas-satejn ta' wara nofsinhar. Din is-sena fl-okkażjoni tal-25 sena mit-twaqqif tas-Sottokumitat Armar fih dan is-Soċjetà Mużikali Santa Katarina taż-Żurrieq, is-Sottokumitat itella din il-wirja li fija tiġu esposti armar li għaw minnu li għadu jintrama fil-prezent tal-lum il-ġurnata, pero għaw maġġor parti tal-armar li għaw esposta għawek u armar antik li madux jintrama u għaw minnom anka jmorru s-sena 1900.